Inselmulkom u nilqawkom għall-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Din il-ġimgħa ħankunu l-imsida u ħankunu qed nitkellmu fuq l-imsida Creek Project. Mela żomm naqra. Żewġ flyovers, Iva, parkeġġ se naħsbu għalih. 100%. Issa mbagħad spazji miftuħa jkun hemm, Ukoll, xi bridge, xi pont fuq xi tippassiġġa. Iva, Tajjeb jidher il-proġett. fih. L-ewlieni tal-imsida Creek Project u sabiex jitnaqqas id-dewmien illi ħafna vetturi jinġabru hawnhekk minħabba din il-junctions u dawn il-lights. Tajjeb illi ngħidu illi minn din il-junction hawnhekk jgħaddu il-fuq minn 4,500 persuna fis-sija. Iż-żewġ flyovers illi bħala tul fihom nagħmlu ħażin 175 metru se jitilqu propju minn din it-triq, triq il-Marina tajjeb ftit il-bot mill-istage ta' fejn il-Junior College biex imbagħad meta jibdew jolew jevitaw dil-junction ta' hawnhekk li qegħdin taraw hawnhekk daw it-traffic lights. U jwasluk hawnhekk fit-tela li twaslek għal fejn l-skate park fit-triq Mikil Anton Vassalli. Bekk jekk tkun sejjer mill-Belt u l-Bla tal-Bajda lejn tal-Roq fid-direzzjoni ta' triq reġjonali lejn in-naħa ta' fuq jew t'isfel ta' Malta jew bil-kontra tibqa' dej bla ma tieqaf tistenna l-lights. Dan ifisser ukoll li se jonqos ħafna tniġġis tal-arja u storbju ta' karozzi weqfin jistennew f'din iż-żona fil-qalba tax-xatt tal-imsida. Infrastructure Malta wkoll se tibni żewġ pontijiet illi ħajaqdu il-Knisa tal-Imsejda l-ġrien pubbliku kif ukoll għan-naħa tal-Bandli. Bħalissa hawn daw il-Pelican Lights kif qed taraw jikkreaw daqsxejn traffic mhix ħażin u allura ħajġu eliminati pont illi jistgħu jużawh kemm dawk li bħali se jaqsmu jimxu kif ukoll oħrajn li ħajużaw ir-rota ġifieri għaċ-ċiklisti wkoll. L-importanti tagħmlux bħal dik taqsmu fuq l-aħmar. Pont ieħor se jinbena biex taqsam triq il-Marina lejn in-naħiet tal-Junior College. Se tagħmel ukoll parkeġġ ġdid għal 100 vettura waqt li toħloq żoni ta' mistrieħ bis-siġar u pjanti madwar il-monument tal-ħaddiem biex jingħaqdu mal-ġnien li diġà huma ġenbu. Bħalissa Infrastructure Malta waslet fil-punt fej qiegħda tagħmel taħdidiet mal-Kunsill Lokali tal-Imsejda kif ukoll ma' entitajiet li għandhom interess f'din l-arja partikolari sabiex magħhom tkun tista' tfassal u tasal bl-aħjar pjan possibbli għal din il-biċċa xogħol kollha. Beda wkoll il-proċess sabiex ikunu qed iġibu il-permessi meħtieġa. Issa int għandek xi opinjoni tixtieq li jsir xi ħaġa? Fil-każ għajdilna. U daw kienu l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Assoltu, like, subscribe fuq il-channels kollha, YouTube, Twitter, Instagram u anke Facebook.